Mickey. U il-mejda bit-qiegħ bajt u l-buti u l-ħalib. X'ħajjagħmel bihom? X'ħajjagħmel b'dak li kelta fuq il-mejda? Aġina. Mela Mickey ħajsajjar L-aġina. x'biħsibu jagħmel bl-aġina Mickey? Jitfaħa fil-bawl. Jagħmilha fil-bawl? U mbagħad x'ħajjagħmel biha l-aġina? Jirramblaħa. Jirrombla? U x'iktar? Ħajjiftaħha fuq il-mejda u ħajħalli aġina? Jew ħajtiha xi forma? Ħitija forma. Taf fiex ħajjagħmel il-forum? Tal-gingerbread man. Prosit kemm jaf jagħmel affarijiet sbieħ Mickey, dak biex ikolhom hu. Le, Mela l-min qed isajjar Mickey? għal-ħbib tiegħu. U min huma l-ħbieb tiegħu? Daisy, Minnie u Goofy. Prosit, ħej. Qed nara ħafna affarijiet sbieħ fil-kċina. Pereżempju, hawnhekk x'pinġejtli? Il-forn. Tajjeb wiesa. Għax għandu bżonn il-forn biex isajjarhom. U hawnhekk x'hawn warajh Mickey? Il-kxaxen. Hemm il-kxaxen. X'għandu fil-kxaxen tgħid Mickey? Il-kuċċarina. Mhux iktar. U s-sikkina. U l-furketta. Prosit. Ara kemm qed nara kemm pinġejtu sabiħ il-Mickey, hemmhekk x'għandu fuq rasu Mickey? Il-kappell. Il-kappell ta' min dak? Ta' xef. Pinġejtlu prava, għalfiex tgħid li bes il-kappell? Mickey. Li ma jwaqqax il-xarġu l-bawl. Tajjeb ħafna, inħabba li ġeni li bes il-kappell u hawnhekk xaw. X'pinġejtlu x'inhu li bes hemmhekk Mickey? Il-vavana. Pinġejtlu il-fardal. Biex għalfiex jilbsu l-fardal ta' sabal biex taħseb li libsu Mickey li Biex ma jitħammiet. Tajjeb ħafna, pinġejt stampa sabiħa ħafna. Prosit lija. X'jisimha l-istorja? Is-sorpriża ta' Mickey. Tajjeb ħafna. X'pinġejt hawnhekk għamilt l-istampa vera sabiħa. X'pinġejt fl-istampa? Dan minu? Mickey. X'inhu jagħmel Mickey? X'inhu jagħmel Mickey? Mickey, qiegħed Iħawwat. qiegħed iħawwat. X'inhu jħawwat? Għalfejn qed iħawwat? Tista' tgħidilna għalfejn qiegħed iħawwat? Rid jagħmel xi ħaġa? Rid jagħmel xi ħaġa Mickey? X'rid jagħmel? X'ixtaq jagħmel Mickey? Rid isajjar xi ħaġa? X'rid isajjar? Ġieli qatt mal-mami fil-kċina inti sajru? X'taqgħod isajjar mal-mami inti? Jiena ġieli għamilt il-pasti, ġieli għamilt l-ispanċ, daqqit nagħmel is-soppa, daqqit nagħmel l-aġina. Xi tħobb issajjar inti mal-mami? Tista' tgħidilna xi tħobb issajjar? Is-soppa. Is-soppa? Is-soppa. U ta' xiex tħobb l-iktar is-soppa? Tal-qarabali? Mela jgħidilna, ta' xiex tħobb? Bali. Mela jien inħobb Bali. tal-qarabali. U s-soppa kienet jagħmel soppa Mickey hemmhekk? Ta' xiex kienet jagħmel s-soppa?
Naħseb bħalma tħobba inti. Ta' Kif tħobba inti? Soppa tal-qar? Bali. U hawnhekk x'għandna fl-istampa dan orinġaw. Oranġo. X'taħseb li hu daħna? Aw li penġejt innanti. Xi ħaġa biex juża biex isajjar dik mejda dik, mela fuq il-mejda għandu xi ħaġa oranġo. X'taħseb li dik? Taf tgħidli x'pinġejt f'hemmhekk ta' kulur oranġo? U hawnhekk x'għandna hawnhekk? X'pinġejt ilna? Il-friċċ. Brava. Taf xi tpoġġi ġo l-friċċ? X'impoġġu ġo l-friċċ isa? Jien pereżempju aħna npoġġu ġo l-friċċ impoġġu il-ħal. Il-ħalib, iżjed, il-butir. Taf issemmili xi ħaġa oħra li npoġġu ġo l-friċċ. Meta d-dar tmur id-dar u tiftaħ il-friċċ, xi jkollkom ġo fiha? Il-bajt pereżempju npoġġuh ġo l-friċċ. Tpoġġih jew ma tpoġġihx il-bajt? Poġġih. Mela għajdli il-bajt Poġġih. tpoġġih fejn? Fil-friċċ. Fil-friċċ, brava. Saqajh. Fl-istampa. Wiċċu. Minu dak imma? Minu dak? Miki. Ejt Swaba. ħares lejja. Ejt fl-istampa pinġejt il-Miki. L-istampa pinġejt il-Miki. Il-istampa pinġejt il-Miki. Fejn jinsab Miki? Ġal-kċina. X'inhu jagħmel Miki? Ġaw il-gingerbread man. Biex għamilhom il-gingerbread men? Usa xi ingredjenti? Xuża. Il-ġobon. Bil-ġobon għamilhom x'iktar. Il-ħalib. Iva, L-ilma. Sokkor. tajbin ġew il-gingerbread men? Tajjeb, għal min għamilhom? Alu. Għalih, sajjerhom għalih. Prosit. Hawnhekk fl-istampa daw min huma daw? Gingerbread mans. Ġelestihom mela. Ġelestihom. Hawnhekk x'ina nara, dak x'inhu hemmhekk? Widnejh. Widnejh. Wieħed qed jorqod. Min qed jorqod? Il-widnej ta' Miki l-oħra. Waħda dal-mollija l-fuq u l-oħra rieda, da ma qamitx mela. Tajjeb. Daw x'inhu? Daw it-tu. Lajnek. Għajnek? Dan-nose u daw il-mot. X'inhu liebes? Il-flok. X'kulur? Red. Mela bil-Malti ngħidu Red. aħmar. Aħmar. U daw x'inhu? Daw. Dawnek. Saqaj. Saħ, warrajt. U kif taħseb li kien? Ferħan jew imdejjaq? Ferħan. Ferħan. Għax kien irnexxielu x'kien jagħmel? Il-gingerbread man. X'pinġejt fl-istampa? Miki. X'inhu jagħmel Miki? Intela. Jiet minn dut fl-art, U fejn jiet Miki? Fuq il-ħaxix. Għandu ħbib Miki jew jiet waħdu? Għandu l-ħabbir. Ma min jiet mela, għajdli, spjegali Ma' fih. Daisy, Minnie u Goofy. X'inhu ma jagħmlu dawn? Jilabu. U din x'inhi din pereżempju? Għarfi x'qed hemm dik. X'inhi? Pete. Tapit u x'hemm fuq it-tapit? X'poġġew fuq it-tapit? Picnic basket. Il-picnic basket mela din jagħmlu picnic. Din jagħmlu picnic. Taf x'ħadu magħhom?
fiha. Xik. Ilma. Mux ħadu iktar maħu. Barra t-tofiħu l-ilma. Inti ġili mort piknik. X'affarijiet iġib magħha l-mami? Ma ġiblek affarijiet xtiekol il-mami? Tufiħa biss ittik il-mami. Ħass? U xi ftit ħelu wkoll naħseb jien. Veru jew mhux veru? Dan minnu danaw? X'hawn mas-siġra? Caterpillar. X'ngħidulu caterpillar bil-Malti? Għadek tiftakar? Xatt. Bravu, bravu, x-xatt. X'ħajsir ix-xatt issa? Farfet. ħajsir farfet. Tajjeb ħafna dejja. Jien pinġejt il-Mickey. U l-min? Mickey. U l... X'isima dik? Minnie. U l-mini? U l-mini? Mouse. U l-Mickey Mouse fejn pinġejthom? Fejn jinsabu Mickey u Minnie? Dal-aħdar x'inhu dal-aħdar? Ħaxix. Mela, u fejn insibu l-ħaxix? Fil? Fil-ġnien. Mela, inti pinġejt il-Mickey u l-Minnie. Fil-ġnien, x'pinġejt? X'hemm iktar fil-ġnien? X'pinġejt iktar? Is-sani. Pinġejt X-xem. ix-xemx? X'iktar pinġejt? Daċ-ċelest x'inhu daċ-ċelest? Sema. Pinġejt is-sema u dawn min huma kemm huma sbieħ. Frifet. Pinġejt il-frifet u x'hawn iktar? Hawnhekk x'għandek hemmhekk? Awek. Hawnhekk ara dawn kollha kuluri. Fjuri. X'kulur huma l-fjuri? Aħmar. Dik fjura ħamra u dik fjura Blu. blu. X'inhu jagħmlu Mickey u Minnie? Jieklu. Qegħdin jieklu din l-kaxxa ħamra x'inhi dik? Kruta. Il-kutra. Għalfi xridu għal-kutra? Biex laqas waqqaw. Brava biex l-affarijiet tal-ikkel jipoġġuhom Awek. fuq il-kutra. Ja. Fuq il-kutra. X'għadu jagħmlu barra jieklu Mickey u Minnie? Iħin kollu jieklu għadu Mickey u Minnie? Jixorbu. Għadu jixorbu? U mbagħad x'għamlu wara li għadu jixorbu? Imorru da. Marru d-dar. Biex nlessaw il-piknik marru d-dar. Tajjeb ħafna. X'pinġejt fl-istampa ġejk? F'dan il-baħar. Iva? U x'pinġejt? X'hemm fuq il-baħar? Blat. Hemm il-blat? Il-xkaffa. Okej. Dan minu da? Blat. Blat? Hawnhekk x'pinġejt hawnhekk? Bib. Blat. Blat. U dan l-aħmar x'inhu da? Dan l-aħmar x'inhu dan l-aħmar? Dim. Inti fuq x'kellek tpinġi? Hawnhekk x'hawn miktub hawnhekk, dik inti ktib tara. X'i ktibt hawnhekk?
Is-sorpriża ta' Mickey. Pinġejtu l-Mickey x'imkien inti? Mickey jgħid fejn il-bib? Ħajiftaħ il-bib Mickey? Min ħajidħol ħdej Mickey? Ħadd. Ħadd. Jien pinġejt il-Mickey u l-xemx u gras u Il-ħax. il-ħaxix u X'qiegħed jagħmel Mickey? it-tijab noli Qed jilab noli. Ma' min qed jilab noli? ma Daisy u Minnie. Ma' Daisy u Minnie. X'da li għandna hawnhekk? Għax hemmhekk qed jisma' xi ħadd jitkellem. Qed jisma' lil xi ħadd jitkellem. Allura la qed jisma' lil xi ħadd jitkellem. X'ħajjagħmel? Xi jagħmel ħajsibhom u jsibhom tu. Ħajsib it-tnejn li huma u Ħajmur ifittixu. ħajmur ifittixhom. U fejn ħajkunu mistoħbija? Fejn ħajmur ifittixhom? Mbagħad qed jarahom Qed jarahom fejn kienu? ġo taħt ġol pux ġol gras Mistoħbijin fil- ħaxix. Mistoħbijin fil-ħaxix ħalli ma jarawx. U taf x'kien jisema l-istorja li għandna? X'kien jisema? Mickey Mouse, Kien jisema is-sor. is-sor sa ta' Minnie, Ta' min? ta' Mickey. X'pinġejt fl-istampa? Tampa J. Mickey u Daisy. Fejn jinsabu Mickey u Daisy? Għajat ftit. Mickey U Daisy din iġnien. x'inhu ma jagħmlu Mickey u Daisy? Qed jilagħbu. Tajjeb ħafna, Mickey u Daisy qed jilagħbu. U x'naraw fil-ġnien? X'naraw fil-ġnien? Ġejtilna xi ħaġa li naraw fil-ġnien inti? Il-fjuri. Il-fjuri. Kienu tal-istess kulur il-fjuri? Le. Le, waħda kienet. X'kulur kienet din il-fjura? Rosa. Rosa. U din il-fjura kienet ta' kulur Blu. blu. Bravi. Għaw x'għandna u isfel? Il-ħasib. Il-ħaxix, bravu. Il-ħaxix. Hawnhekk xaw fl-istampa. X'pinġejt hemmhekk? Xi bebbuxu? Eħe. Mela jien pinġejt x'inhu dan hawnhekk? Il-bebbusu. U l-bebbuxu. All right? Il-bebbuxu. Dan x'għandna hawnhekk? Ta' kulur aħmar. Xi bebbuxu ieħor dan jew xi ġebla? Il-bebbusu Bebbuxu ieħor. U kif Mickey u Daisy kif kienu? Ferħanin jew imdejqa? Ferħanin. Għaliex kienu ferħanin? Għaliex kienu ferħanin? Kienu qed jieħdu pjaċir? X'kienu qegħdin Mela jagħmlu? tgħidli Mickey u Daisy. kienu kif kienu Ħani. ferħana. All right? Hawnhekk x'għandna l-istampa? Sem. X'għandna rġajd li ftit ħanaraw. Da ta' kulur blu hawnhekk x'għandna hawnhekk? Il-xemx. Naħseb iktar isse.
Is-sema. Sema. Sema. All right. U fis-sema kienet mela kien hemm Kien hemm ix-xemx. ix-xemx u kienet ġurnata Biħa. sabiħa. Jiena penġejt. Miki jtisajjar. Fejn jinsab Miki? Il-kċina. Miki jinsab Jinsab ġol-kċina. fil-kċina. X'jiena nara qoddiemu? Miki. Il-bajt. Il-bajt? Potir. Ħalib. X'ħa jagħmel bil-bajt bil-butir il-ħalib għandu bżonn xi ħaġa oħra Miki? Għandu bżonn ukoll? It-tqiq. X'ħa jagħmel b'dawk l-ingredjenti kollha Miki? Miki se jagħmel Għamel. Għaġina. aġina. X'beħsiebu jagħmel bl-aġina Miki? ħajsejjer il-pasti Miki? X'beħsiebu jagħmel? ħajtihom xi forma? Għajtijom xie forma. Forma ta' xiex? Ta' gingerbread man. Għamela ħajsajjar il-gingerbread minn għal min tisajjaraw? ħajjikolhom kollha waħdu? Le. Għal min tisajjar Miki? Miki. Et. Għal. Minnie, Daisy, Goofy, U Miki. Key. U Miki. Hemmhekk x'inhu libes fuq rasu? Il-kappell. Il-kappell ta' min? Min libs dak il-kappell? Kok. Il-kok għal biex jilbes il-kappell il-kok. Biex ma jgħalux ġolli kell. Biex brava ma jaqalux xarġu li kell u dawn x'inhuma dawn? Dak fil-forn. Il-forn tajjeb ħafna għax Miki għandu bżonn Il-forn. il-forn biex jisajjar. Tajjeb ħafna. Jien penġej, il-Miki jiġri. Miki jiġri. U fej qiegħed Miki? Bil-ħaxix. Fuq il-ħaxix. Kif kienet il-ġurnata? Sabiħa. Kienet ġurnata sabiħa. Kif x'penġejt inti biex torini li kienet ġurnata sabiħa? Ix-xem. Ix-xemx, orjija li ftit fejn penġejt inna inti bix-xemx. Bravo. Mela hemmhekk penġejt inna x-xemx. U hawnhekk x'għandna npinġi? Il-fjura. Il-fjuri. All right? Għandna l-fjuri. U għatli li Miki hawnhekk. Kif qiegħed iħossu Miki? Tajjeb. Qed iħossu tajjeb. X'pinda hawnhekk? X'għandna hawnhekk? Xaru. Xaru, Widniħ. widnejh u ġveru. U dawn it-tondi hawnhekk x'inhuma dawk? Ajni. Għajnejh u dan. Ħalqu. Ħalqu. Tista' tgħidli hawnhekk x'għandna Ma fl-istampa? nafx il-brown. Naħseb li zaq. Mhux veru. Dizzaqu. Dik zaq. Naħseb din wiċċu. U din hija zaq. U hawnhekk x'għandna hawnhekk? Dal-aħdar Il-ħaxix. il-ħaxix. All right? Il-ħaxix. Bravo. Stampa. Ġe. Pinġejt? Lil min pinġejt? Miki. Lil Miki. U x'qiegħed jagħmel Miki? Isajjar. Tista' tgħidilna x'qiegħed isajjar? Tosta. Tal-irkotta. Bravo. U x'kellu bżonn biex jagħmel it-torta tal-irkotta? Il-bajt. Kellu bżonn il-bajt, x'iżjed? It-qiq. It-qiegħ.
X'mar jixtri wkoll? Ħajjagħmel torta tal-irkotta. Il-bajt. Il-bajt ċara l-bajt. X'tara? X'iktar? Il-ħalib. Il-ħalib u t-torta tal-irkotta x'mar jixtri iktar? Irko. Biex ħajimlija it-torta? Blir? Blir? Kotta. Mela naħseb ċara l-irkotta wkoll. Dawn xawara fuq il-mejda. Il-bajt. Hemm il-bajt tajjeb ħafna u hawnhekk It-qiegħ. it-tqiegħ. Hawnhekk għandu mejda oħra. X'hemm fuq il-mejda? Tonda. Imma dik ta' X'inhi dik għajdi? dik mhux mejda. Mela x'inhi dik? Spjegali. X'fejn ġejt hemmhekk għax ma nafx jiena. Hawnhekk ara, x'fejn ġejt hawnhekk? Li jagħmel il-borma fuq in-nar. Ir-reċipjent fejn ħajdaħħal l-irkotta, fejn ħajdaħħal l-aġina. Eħe. Il-bawl mela għandu t-tortira. Għandu t-tortira lesta ħalli biex inħallat kollox, iwaddabhom fili fit-tortira, u mbagħad fejn ħajwaddabhom biex issir. Inti ġieli sajjart mal-mami? Mal-mami ġieli rajta s-sajjar? Eħe. Fejn iddaħħalhom biex isiru l-affarijiet? Ġol-forn. Ġol-forn. Inti pinġejtu l-forn li jista' jkun? Le, dan x'inhu mela? Bank. Il-bank tal-kċina. Fejn qatt jaħdem Miki. Tajjeb ħafna. Jiena pinġejt id-dejsi u l-fjuri. Is-sema. X'inhi tagħmel Daisy? Ċab il-fjuri. X'kolor huma l-fjuri? Rosa, aħmar u blu. Fejn qiegħda Daisy? ċab edda fuq il-ħaxix. Qiegħda fuq il-ħaxix u fejn insibuh il-ħaxix? Fej fjuri. Ma fejn ikun hemm il-ħaxix fid-dar, ikun hemm il-ħaxix jew barra? Barra. Barra fejn? Fil-ġnien. Fil-ġnien mela. Daisy tinsab fil-ġnien. X'inhi libsa Daisy? Libsa aħdar u rasar rosa u dembaħ aranġo. Oranġo. Tajjeb ħafna. Jien penġejt il-Miki fil-kċina jsejjar l-ġina. Bitqi bil-bajt u bil-butir u bil-ħalib. X'kien ħajamel bil-aġina? Jsejjar Xi pasti kien ħajamel bil-aġina? Xi torta? le Jew il-gingerbread man? ġingerbread met. X'inhu jżomm fidu Mickey Mouse? Il-bawl Għalfiex għandu bżonn l-bawl? biex jitfa' biex jħawwat. Biex iħawwad. Qed naralu xi ħaġa fuq rasu Mickey? X'inhu li jibes hemmhekk? Il-kappell Il-kappell ta' xiex? ta' l-sajjar. Il-kappell tal-kok. Għalfiex għandu bżonnu Mickey? biex ma jweġġex rasu. Biex ma jweġġex rasu taħseb? Jew biex ma jaqalux xar fil-borma? Biex ma jaqalux fil-borma. Biex ma jaqalux xar fil-borma? U x'inhu li jibes? Il-fardal. Il-fardal, x'kolor hu l-fardal? Aħmar bl-aħdar. Aħmar bl-aħdar, għalfiex libsu? Il-fardal. Biex ma jwaqqax fuqu. Biex waqt li qed isajjar Mickey jibqa' nadif. Tajjeb. Hawnhekk x'għandek? Għandi l-bajt,
il-botir u l-ħalib U fuq xiex qegħdin? fuq il-mejda. Bravo.